Ingħata bidu għall-ewwel fażi tal-proġett fil-Pjazza ta' Raħal Ġdid, fażi li qed issir b'galbu xhieda ta' kemm il-Gvern qed ikun sensittiv lejn l-ambjent fil-proġetti infrastrutturali tiegħu. Waqt li żorna l-pjazza f'Raħal Ġdid iltqajna ma' Herman Xifo, rappreżentant tal-Environment Landscapes Consortium li fissrilna x'qed isir bħalissa. Rajna li għaw siġar li l-għonek għandu ta' snin, u daw siġar għandhom valur, ġifra għandhom valur ekoloġiku sew. Allura għal-dastant aħna deċidejna li għalaw nofs siġar għal fl-ewwel fażi jittieħdu x'imkien ieħor ġo Raħal Ġdid stess, u mbagħad madwar sena oħra is-siġar kumplament jittieħdu ġol l-istess lokalità wkoll. Ir-raġuni hija biex intaffu kemm jista' jkun l-effett ekoloġiku fuq il-pjazza u fuq ir-residenzi Raħal Ġdid. Iltqajna wkoll ma' Ian Lensley li huwa l-espert ingaġġat fuq il-proġett wara parir tal-ambjentalisti nifisom. Fisser kif parti mill-proġett se jitwaħħlu wkoll qatt ta' siġar indiġeni biex il-pjazza se tkun aktar imdellija għall pubbliku. Fil-fatt Lensley qal li mhux talli mhix ser issir l-ebda ħsara fis-siġar eżistenti, iżda talli l-ammont ta' siġar fil-pjazza se jkompli jiżdied. Once the works in the square have been finished off, then we can move them back in here, select the best ones that are growing well and move them in. And from what I can understand, there's actually more trees going to be brought back into the square than are here already. Dan il-proġett qed isir wara li l-Kunsill Lokali ta' Raħal Ġdid kien ilu għal 11-il sena sħaħ jitħabat mal-Gvern ċentrali biex il-pjazza ewlenija tal-lokal tingħata dera ġdida. Issa din il-ħolma qed issir realtà b'investiment ta' aktar minn 3 miljun euro. Il-proġett fil-pjazza ta' Raħal Ġdid mistenni jżid iż-żoni pedonali, inaqqas iċ-ċirkolazzjoni ta' traffiku bla bżonn, fl-istess ħin li huwa stmat li l-parkeġġ f'din iż-żona se jiżdied b'54%.